Preview. Preview. Antonello Abel għawin mikallef isalmulkom għal 17 il-programm mis-sensiela Formula Predictor, il-kampjonat illi ser jaqbad issa l-aħħar żewġ titlila qabel ma mmorru għal waqfa tas-sajf. Wejn insellimlek. Nsellimlek Antonello, wasalna fl-aħħar ġiex titlila qabel ma jibda is-summer break. Ħajkunu tliela interessanti li jaf jgħidulna jisu l-direzzjoni ħajmur il-kampjonat hawnhekk. Jien ma naqbilx miegħek għax naħseb li għadu kmieni, imma Antonelli falla tnejn minn l-aħħar tlieta naħseb illi għandu bżonn jiċċaqlaq ftit. Imma fuq hekk nieħu nitkellmu fl-10 ta' wissu. Mhux tortijaw imma nitkellmu f'programm ieħor. Eżattament, fl-10 ta' wissu jkollna s-season opener tal-programm botta u risposta u mbagħad nintuha kemm irridu hemmhekk. Predictions għal Grand Prix tal-Belġu, imma qabel xejn is-sitwazzjoni attwali fejn fl-Awstrija għaddejtek imma wara Silverstone il-ħaqtni. Dan għaliex is-sitwazzjoni issa qiegħda 27 punt kull wieħed għat-tnejn li aħna voldi. Tajba dis-sena qiegħda ton. Tajba qiegħda dis-sena letteralment eżatt mhux kampjonat kollu. Issa dindru fil-fatt. Eżatt, kun battuta. Ejja ngħidu li ċertu inċidenti li kien hemm fl-aħħar laps setgħu alteraw ukoll l-affarijiet imma hija ma ngergux. La lotta s'intensifika kif jgħidu t-Taljani. Mela Grand Prix tal-Belġju u nibdew billi naraw li ma naħsbu li ser tkun l-akbar sorpriża. Wejn? Illum tibdint. Minix ħasemmi tim partikolari jiena ħanipprova nilgħab naqa' karta hekk jien ħanejt li almenu 20 karozza ħatispiċċa din it-tellieqa. Dan il-kampjonat jgħidu regulations ġodda magni ġodda kien karatterizzat minn ħafna DNFs li frekwentament rajna 4 DNFs, 5 DNFs. Imma bil-mod il-mod ir-reliability tat-timijiet qed jitjieb u jiena ħanejt li almenu 20 karozza ħatispiċċa din it-tellieqa. Interessanti ħafna anki meta tqis illi il-ħadd imsemmija ftit tax-xita filgħodu volli possibilità li trakka tkun għadha qed tinxef, Ġifieri. Jista' jkun imma tment li x-xita għamil spadej ma jkollok xi-xita l-emmulawn jiġifieri. Però ħanipprova l-karta hekk għadna qatt ma provajta di, ħanaraw x'jiġri issa. Eżatt. Jaf inkun żbaljat bl-enormi jiġifieri. Eżatt, jiena fid-dawl ukoll ta' dawn il-previżjonijiet semmur għal almenu karozza ħass illi tidħol fil-punti il-ħasda l-aħħar jisgarraw, però il-Magna Ferrari tidher mhux ħażin tidher b'saħħitha hawnhekk. Għal daqstant anke wkoll fid-dawl li jista' jkun hemm xi inċidenti, jista' jkun ikollna xi xita safety car, forsi waħda mill-ħass jirnexxiela tagħmilha għal punti. Berman jew Ocon, jien ngħid li Berman imma imbagħad Ocon għandu l-esperjenza. Mela, immorru issa għall-akbar diżappunt. L-akbar diżappunt li darba se nkun jien se nibda għażla naqra qiebsa min-naħa tiegħi.
Oscar Piastri. Oscar Piastri li ma jidħolx mal-ewwel ħamsa, ma tantx qed nieħu pjaċir nagħmilha din il-previżjoni, però il-McLaren qegħdin lura nibżgħu wkoll li dan ħafna xnijat li għaddejjin fuq Verstappen jista' jkun li qegħdin jista' jkun li jaffettwawh ukoll, jalla nkun żbaljat. Ħanejtek. Però għal-fini ta' din il-logħba immur Piastri barra mill-ewwel ħamsa. Wayne. Jiena dik dan on the spot qed naħseb u ħanipprova tattika sa tara aktar qudiem hemm jiġri. Però bħala diżappunt ħanejt Russell barra mill-ewwel tlieta. Bħalissa ix-xuffiera tal-Mercedes naqa' diffiċli tipprevedi fejn ħajspiċċaw kemm problemi bil-magna, ġieli Russell kienet ikun inkonsistenti f'xi tlielaq. Jiġifieri diffiċli dan is-sewwieq tgħid jekk hux se jispiċċa l-ewwel jew jekk hux ħajspiċċa xi ħames post jew inkella b'xi DNF. Jiġifieri hawnhekk ħanilgħab karta imma naħseb ħanipprova nagħmel xi ħaġa sejf u ħanejt li Russell barra mill-ewwel tlieta u mbagħad aktar quddiem tara forsi x'ħanagħmel. Efemni, il-Mercedes mhix magna reliable, u Spa hija telli għal fejn tidħol Magnus sawwat. Jiġifieri issa naraw għażla interessanti. Tajjeb ħafna, mela naraw min naħsbu li ser jieħu il-pole position. Wayne fidejk. Hawnhekk ħannejt l-Antonelli. Silverstone kien unlucky ħafna kemm kien żball tiegħu li rekep il-kerb xorta kienet ikollu weekend tajjeb ħafna kienet jidher iktar b'saħħtu minn George Russell prattikament kważi kull sezzjoni u naħseb hawnhekk m'iniex qed nistenna xi ħaġa differenti jiena u ngħid li Antonelli jieħu l-pole. Mela, jiena semmur għal Mr. Saturday, George Russell. Naħseb illi George kapaċi illi issibt ikompli fejn ħalla, jieħu pole position u mbagħad naraw it-tellieqa kif ħadd iżvolġi. Għaldaqstant Russell on pole naħseb li l-Mercedes għandha biżżejjed biex tagħmel id-dawra ideali. Mela, immorru issa biex naraw min naħsbu li ser jispiċċa fit-tielet post. U jiena semmur għal Max Verstappen. Max Verstappen illi Spa ma rridux nisaw li hija a drivers circuit u anke jekk ir-Red Bull mhijiex xi karozza potenzjalment tajba, nemmen illi Max kapaċi almenu iwassala fuq il-podium. Wayne. Ta' Verstappen għażla interessanti għax il-karozza attualment tidher fast. Ma ħafna problemi bl-Activero jiġifieri l-istess. Ir-Red Bull hija karozza ħafna diffiċli biex tipprevedi fejn ħajspiċċa Verstappen. Jien it-tielet post ħanejt Charles Leclerc. Il-weekend li għadda risu reġa' ruħu kiseb rebħa tajba ngħidu li hemm ħavvantaġġ minn fuq il-problemi ta' Antonelli, però kien qed jidher aħjar mit-teammate tiegħu li f'liela oħrajn ma rajnijiex u naħseb hawnhekk għandu ċans ikompli fuq din il-forma tajba hawnhekk. Possibbli. Tagħmel sens. Mela, issa naraw min naħsbu li ser jispiċċa fit-tieni post. Kellimna Wayne. Hawnhekk fejn ħan ikkontradixxi lili nnifsi meta semmejtlek id-diżappunt u ħanejt George Russell. Għal fatt kif semmejt qabel li l-Mercedes diffiċli ħafna tipprevedi fejn ħajspiċċaw u nixtieq nipprova xi ħaġa li qatt ma ppruvajni għana sa ġietni f'moħħi li
nilab safe isni f'waħda mill previżjonijiet li ħajkun barra mill-ewwel tlieta u l-oħra ikun parti mill-ewwel tlieta. Issa naraw jekk nolqotx waħda għandek tal-ċans nolqot waħda jekk inħossni. Xorta waħda jista' jkun li ma ġibx punti għax jekk jiġi t-tielet jew l-ewwel. Eżattament, eżattament, ma jkolli aktar ċans, issa naraw. Eżatt, kulħadd għandu tattika għalih. Jiena min-naħa l-oħra se nilab fuq Antonelli. Antonelli illi b'xi mod naħseb li x-xorta se jirnexxielu jsib mod kif jitla fuq il-podju anki Mercedes illi hija veloċi, sewwieq kapaċi u possibilment xi strateġija tista' tajn il-Antonelli jitlaq fuq il-podju. Nagħlqu billi naraw min naħsbu li ser jirbaħ il-Grand Prix u forsi hawnhekk ser nagħmel għażla naqra sorpriża. Il għaliex l-għażla tiegħi għar-rebbieħ tal-Grand Prix tal-Belġju hija Sir Lewis Hamilton. Darba isni qed inħoss illi il-ħomor se jaħsdu ġewwa Spa. U il-karozza tidher li qed ħanuża l-kelma tissekonda x-xewqat tas-ser din is-sena u possibilment jista' jkompli jiftaħ il-kampjonat. Wejn? Għażla interessanti, I mean, jekk ikun hemm xi problemi bil-Magra Mercedes dejjem il-Ferrari profittaw minnhom. Jiġifieri xorta qisha bħala sorpriża imma naħseb għandek 5%, 10% ċans ġiba tajba. Issa naraw. Jew ħanilgħab iktar sejf u ħammur għall-Antonelli. Inkun onest mill-previżjonijiet kollha għal darba ma ħadt li xejn, jiġifieri eżatt kif ktibthom qabel il-programm, ġewni, jiġifieri ġibni tajba. Però naħseb li Antonelli dment li ma jiġrux xi affarijiet barra mill-kontroll tiegħu naħseb għandu jieħu l-ewwel post hawnhekk. Tajjeb, mela prattikament fuq naħa għandna Wayne konservattiv u fuq in-naħa l-oħra l-editur illi bħas-soltu ipprova jirriskja issa naraw min se jirnexxielu jaqta' lil min. Kummenti finali Wayne? Naraw x'ħajġri ħadd, naħseb għandha tkun telliqa speċjalment iktar millek dik ix-xita fil-bidu kompletament naħilek il-grip mitrakka. Hemm ċans li tkun telliqa interessanti, I mean Spa dejjem ħajkunu mix-xita all throughout the weekend, forsi inqas practice sessions fid-dry. Naħseb ħanaraw dal-karozzi l-ewwel darba jsuqu fix-xita. Jiġifieri interessanti naraw kif l-affarijiet ħajżvolġu, naraw jekk l-ispray tjibx, jiġifieri minn naħa teknika naħseb għandu jkun weekend interessanti. Nittamaw li ma tkun sitwazzjoni daqshekk ħażina bħalma kienet f'Silverstone fejn jitlu l-batteries, però fuq dik għandna rridu naraw. Spa dejjem telqa li nkun qiegħed ħerqan għaliha, s'issa ma kellix l-opportunità li nżurha din it-trakka ma ċertament li fil-futur qed naħseb biex ikolli dawn l-opportunitajiet. Nisperaw illi naraw telqa tajba. Ovvjament nispera illi nolqot xi ħaġa minn dawn il-previżjonijiet ħlifa l-waħda u nisperaw illi l-Oranġo jirnexxielhom isibu tarf din it-trakka ħalli ma ngħidu x'akal kemm dis-sena fem. Minix qed nistenni iktar mit-tielet paxxot fil-kostrutturi. Mela, dak kollox min-naħa tagħna għalissa nfakkrukom żewġ affarijiet l-ewwel nett dan il-programm li tistgħu issibuh ukoll fuq il-YouTube channel tagħna, tinsewx tidħlu hemmhekk ħalli ma titilfu xejn mill-kontenuti illi għandna lesti għalikom, ma nfakkrukom ukoll illi l-programmazzjoni tal-futbol waslet biex tibda, imma jidirli illi għada l-ħamis Wayne ħaterġa' tirritorna għal programm eċċellenti li qed tagħmel żona mondjali fejn id-darba tkun qed tipprevedi l-finali. Aħna qegħdin nirrikordjaw il-programm is-sibt, jiġifieri
mhux ħanamel previżjonijiet fuq mhux ħanamel previżjonijiet fuq il-World Cup, imma tafu biżżejjed kif naħsibha, issa mbagħad naraw se jiġri minn hemmhekk. Mela, jew niltaqgħu għall-video tal-Grand Prix tal-Ungerija, inkella għaliex jista' jkun nkun indisponibbli x'ikun qed nipprepara biex intirlej il-Hungaroring, Formula Predictor jirritorna għal video tal-Olanda, ma fuq hekk inkellmukom iżjed il-qudiem. Sakemm nerġgħu niltaqgħu jiena Antonello Bela u hekk nikallef ngħidulkom il-kumplament tas-serata tajba u ħudu ħsieb.